se nkunu qegħdin nitkellmu naħseb li smajtu dwar l-istrateġija nazzjonali dwar il-ħiliet mill-2026 ġifri minn din is-sena sal-2035 konsultazzjoni pubblika li fetħet biex il-pubbliku jkun jista' jagħti l-input tiegħu x'jaħseb dwar il-bżonnijiet tal-ħiliet f'pajjiżna. U miegħi għandi lil Dr. Jeffrey Pulicino Orlando li huwa iċ-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet. Jew qed nirringrazzjak li tajtni ftit mill-ħin tiegħek. Suġġett interessanti ħafna. Għaliex ftaħtu l-ewwel net il-konsultazzjoni pubblika, mbagħad forsi jekk jogħġbok tispjegali x'inhi din l-istrateġija u fejn iridu naslu biha. Mela f'dan l-istadju dan huwa punt validissimu. So basically l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ħiliet inratmu fuqha aktar minn sentej il-National Skills Council involvit konsultazzjoni wiesa ħafna u ħdimna fuqha flimkien ma' esperti tekniċi tal-OECD wara li ngħatajna assistenza anke finanzjarja min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea. Basically involvit kif qed ngħidu konsultazzjoni wiesa ħafna along the lines ta' one-on-one meetings fl-ogħla livell, xi 270-280 meeting fl-ogħla livell mal-korpi kostitwiti ma' kull min u involut fis-settur, unions, employers associations, ministeri partikolari. Firxa wiesa ħafna mela diġà għamiltu konsultazzjoni kbira. Konsultazzjoni kienet wiesa ħafna fil-fatt issa din id-draft li hemm ippreżentata l-konsultazzjoni pubblika anke ġiet approvata mill-Kabinett tal-Ministri qed tħares lejn kif qed tajt sewwa inti l-żvilupp il-ħtiġijiet li ħajkun hemm l-istrateġija li għandna nieħdu fuq livell nazzjonali fir-rigward tal-ħiliet. Illum il-ġurnata dan sar aktar relevanti minn qatt qabel, partikolarment minħabba l-isfidi u l-opportunitajiet li qed niġu ppreżentati bihom minħabba l-ekonomija diġitali relatata ma' l-ekonomija digitali u mal-green economy, imma wkoll minħabba ċertu megatrends li qed tgħaddi minnha id-dinja, fuq livell globali qed naraw il-challenges li għandhom x'jaqsmu mad-demografika, pereżempju, il-challenges issa li qed jimpattaw ħafna l-ekonomija tad-dinja u allura eventwalment jimpattaw ukoll lil pajjiżna dak li għandu x'jaqsam ma' sitwazzjonijiet ġeopolitiċi. Dawn huma kollha sitwazzjonijiet jinħolqu opportunitajiet ukoll f'ċerti ċirkostanzi li aħna naraw kif nagħmlu biex il-ħiliet tagħna, l-ħiliet tal-ġenerazzjonijiet tal-futur, imma anke ta' kull wieħed u waħda minnha ikunu qegħdin tali li nistgħu nisfruttaw l-opportunitajiet u fejn ikun hemm ċertu challenges, pereżempju challenges li jiġu ppreżentati wieħed ta' min isemmi fir-rigward ta' l-AI, pereżempju. Nkunu nistgħu nibqgħu mixin quddiem bħala pajjiż u bħala individwi. Fil-fatt segwejt uħud mill-intervisti u inti dejjem qiegħed tgħid li d-dinja li qed tinbidel u l-wieħed irid jadatta għal xiex u x'inhuma forsi wieħed jifhem aħjar il-ħiliet li qegħdin forsi jonqsu u li qed tinkwetaw li dawn mhux ħajkollna iktar nies illi ħadmuhom għal ġitt tal-ekonomija stess. Marja, mela jiena pparteċipajt f'kull wieħed u waħda, kull wieħed minn dawn il-laqgħat li jiena semmejt. U li bqajna impressjonati jiena u t-tim tiegħi li kull min ġie qudiemna l-iktar ħiliet li semmew in-nuqqas tagħhom vuol-diri huma l-ħiliet li jissejħu l-ħiliet bażiċi. Il-ħiliet kienu jissejħu soft skills, llum ġata qed nsejħulhom transversal skills. Transversal skills għax għandek skills li huma l-importanza tagħhom cross-cutting, across the line, f'kwalunkwe settur. Bħal xiex pereżempju, forsi għandek xi eżempji? Iktar ħaġa naħseb jiena li wieħed għandu iżomm f'moħħu l-utilità, il-vitalità tagħha, il-ħila tal-komunikazzjoni. Il-ħila ta' il-kapaċità li inti tkun kapaċi taħdem bħala parti minn tim. Li inti tkun kapaċi tieħu deċiżjoni fuq il-livell tiegħek. Li inti jkollok il-ħila, il-kwalità tal-empatija, tal-korteżija. Dawn huma kollha ħiliet li fuq il-kamp tax-xogħol, imma anke fil-kamp ta' relazzjonijiet privati. Jekk inti ma jkollok. Inti qed darba punt interessanti u vera nirringrazzjak li rġajt semmejtu miegħi wkoll inti qed tinkwetak għax minħabba l-AI u minħabba li llum it-tfal u żgħażagħ kollha fuq dan l-imbierek teknoloġija u l-mobile. Supercomputer. Ekku. U din qed tinkwetak ħafna lilek. Darba iktar saħħa mill-supercomputers li tellaw l-astronauti fuq il-qamar fin late 60s,
għandek għodda qawwija ħafna permezz tiegħu da tista' tiffunzjona, tista' tmexxi kwalunkwe business, kwalunkwe intrapriża. Imbagħad minn naħa l-oħra jekk jiġi użat b'mod inti tispiċċa tiffissa fuq l-użu tiegħu pereżempju fir-rigward tas-social media, ħafna drabi qed insibu mhux tfal biss, mhux żgħażagħ biss, anke adulti li tant jingħalqu fil-bubble tagħhom maħluq mis-social media permezz ta' dan il-lodda li għandna f'idejna li jispiċċaw jikkomunikaw b'mod limitat. Jispiċċaw inti anke toħloq kważi xi drabi bubble ta' ħbieb tiegħek li anke l-lingwaġġ li jintuża bejnietkom mhuwiex lingwaġġ li jekk ħadd tiġi titkellem miegħek jew miegħek aħna ħanifhmuk. Diġà tiġrili ma' żgħażagħ. Ma tkunx kapaċi taħdem bħala parti minn tim għax inti qiegħed iżolat totalment, ma tkunx kapaċi inti saħansitra anke tieħu deċiżjonijiet mill-aktar bażika għax inti timxi max-xejra ta' dak il-grupp li inti. Jiġifieri din għamet waqt dawn il-konsultazzjoni qed isir għamet ħafna. ħaġa li semmiet mod repetittiv, vodri literalment. Konna bit-bessima kif tispiċċa laqa bit-bessima nduru lejn xulxin qishom ftehmu li ma jistax ikun qed nitkellmu fuq 270 nerġa' ngħidu laqa at the highest of levels. Unions, employers. Jien naħseb involvejtu eluf diġà. Eluf ta' nies inkun qed ngħid sew. Ġew ovvjament konsultati numru kbir ta' nies, apparti minn dawn il-one-on-one consultations, kellna anke workshops, kellna anke konferenzi tul dawn l-aħħar sentejn u fuqhom. Ovvjament ukoll hemm data li aħna qed nużaw bħala backup data fuq livell Ewropew u beyond. Beyond that ukoll qed jiġi apprezzat aktar minn qatt qabel żvilupp li huwa aktar forsi reċenti minn il-mobile u social media. L-impatt drastiku li ħajkollha l-AI. Illum il-ġurnata ma tapprezzax li inti hemm bżonn element fejn ikun hemm bżonn ta' reskilling, ta' upskilling. F'dak li għandu x'jaqsam ma' l-AI, anke ċertu azjendi ħajispiċċaw jisom dinożawri. Tajjeb vodri jekk inti qed tipprova tmexxi l-ażjenda tiegħek il qudiem, jekk inti qed tipprova ċerti inizjattivi, anke fuq livell professjonali, timxi l qudiem fihom mingħajr ma jkollok konoxxenza tal-lodda qawwija ħafna. Lodda qawwija li tista' tgħinek tiżviluppa l-ħsibijiet tiegħek bl-aħjar mod possibbli li għaj inti ħassir dinożawr. Dinożawri nafu kif spiċċaw estinti. Allora l-istrateġija fuq xi qed tibni biex issa wara li tagħlaq il-konsultazzjoni pubblika minn għalija se tagħlaq fl-20 ta' Mejju u x'hekk. Firri wara li tieħdu l-feedback mingħand il-pubbliku li wieħed jista' jidħol online immaġina. L-istruttura hemmhekk qiegħda. Kif qed ngħidu fuq ma tfajniex draft strategy li ktibni għafasna Sekonda. U użajna l-AI, vuol-diri, eżempju notevoli. Kien hemm konsultazzjoni diġà wiesa ħafna. Imma qed nagħtu l-opportunità hemm ċertu pockets li nafu li rridu nieħdu iktar feedback minn naħa tagħhom fuq li dan għadna dejjem bil-konsultazzjoni. Illum stess tkellimt mad-diretturi tiegħi u nixtiequ aktar insiru nafu, napprezzaw il-challenges, il-ħsibijiet, jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom magħna ta' third country nationals li jaħdmu f'pajjiżna. Interessanti wkoll li huwa segment importanti. Segment sostanzjali tal-workforce tagħna. Bene, ħalli meta jkollna strateġija, tkun strateġija li firxa wiesa tal-poplu taw il-kontribut tagħhom leha u rridu nżommu f'moħħna wkoll. Din is-strateġija l-ewwel infilzata taħdem mod sinerġistiku ma' strateġiji oħrajn, fosthom pereżempju Vision 2050, fosthom l-istrateġija nazzjonali għall-edukazzjoni. Ekku. Imma l-ebda strateġija f'dinja li qed tinbidel mhux minn sena l-oħra, prattikament minn ġurnata għall-oħra, ma tista' tkun xi darba strateġija statika. Ħadd mu qed jistenna li aħna minna x-xogħol tagħna issa u għandna strateġija minn 2026 sa 2035 li daħħa tibqa' l-istess. Wieħed għandu jaddatta situazzjonijiet li għaddej minnhom mhux ħankun drammatiku, kulħadd jaf vuol-diri, kulħadd jaqra il-gazzetti, isegwi l-aħbarijiet, is-sitwazzjonijiet li għaddej minnhom ġeopolitiċi jafu minn ħin għal ieħor ibidlu il-miri li għandna jkollna dak li għandu x'jaqsam ma' fejn fien passi li ħan jieħdu politiċi, passi li ħan jieħdu fil-rigward tal-ekonomija tagħna. Jista' jkun anke forsi tibdil fil-klima tagħmel effett ukoll. Fil-klima u l-green economy mhux biss tippreżentana b'challenges imma anke hemm ċertu opportunitajiet anke fuq livell Ewropew qed tingħata ħafna aktar importanza at this stage lejn il-green economy. Imma nerġgħu ngħidu tittaħdem din l-istrateġija pari passu ma' strateġiji oħrajn u l-ebda strateġija qatt m'għandha tkun iktar illum minn qatt qabel
m'għandha tkun strateġija statika, għandha tkun strateġija Ħajja. li taraf tad-datta skont iċ-ċirkostanzi. Sewa, issa, wara li tgħaddi d-data tal-20 ta' Mejju l-pubbliku jkun qiegħed jagħti l-input tiegħu jgħidilkom x'ha jiġri mbagħad minn hemm wara li tagħlaq il-konsultazzjoni. Aħna minna ħatana ħankomplu vuol-diri, gauging, anka along the lines ta' dak li diġà għamilna x'ħajkunu l-bżonnijiet, kif ħajevolvu. Hemm targets li għandhom jintlaħqu minn setturi differenti, aħna ħanaraw li dawk it-targets once again jintlaħlu. Ħajkonna tim dedikat għalhekk biex ikun hemm vuol-diri follow-up għat-targets li ġew infasta fl-istrateġija u għal l-adattament ta' dak l-istess strateġija skont iċ-ċirkostanzi. U tfajtu mira ta' data biex tgħidulna meta kif tkun infassla lesta? Għandha tkun qed nassumu lesta sa' Ġun, Ġulaj, vuol-diri kollok il-final version, Ġun, Ġulaj ta' din is-sena. Qabel ma nagħlaq nixtieq illi nieħdu l-opportunità fejn wieħed jista' jagħti dak li ħsibiet tiegħu fuq din l-istrateġija online, kif jista' jagħmel? So wis, domanda validissima tidħol fuq is-sit tagħna nationalskillscouncil.gov.mt u tagħti l-input tiegħek. U l-input tiegħek huwa welcome tkun wieħed waħda minnkom. Proset. U tajjeb li taraw ukoll fl-direzzjoni mixin. Ekku. Dr. Jeffrey Pullicino Orlando, nirringrazzjak ħafna li kont magħna. Telespettaturi kollha tiegħek. Grazzi il-Chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet li kien magħna, grazzi li segwejtuna.